Il-vittmi tal-COVID-19 f'Malta komplew jiżdiedu hekk kif issa telgħu għal 303 fl-aħħar sigħat mara ta' 92 sena mietet fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex filwaqt li raġel ta' 84 sena miet fl-Isptar Mater Dei. Bejn il-ġimgħa u s-sibt instabu 199 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna bil-każijiet attivi jerġgħu jaqbżu l-2500. Aħbar tajba li fiqu 106 persuni bl-ammont totali ta' dawk infejqa issa jlaħħaq 17,933. Minn mindu faqqet din il-pandemija lura f'Marzu tas-sena l-oħra, il-każijiet telgħu għal 20,762. Sa issa nataw 62,059 doża tal-vaċċin filwaqt li 19,828 ingħataw iż-żewġ dożi. Intant l-MUMN, il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel, qalet li suppost kull klinika kienet se tingħata 80 doża kuljum. Madankollu l-President Paul Pace qal il-proċess huwa evidenti li miexi bil-mod ħafna kif dawn qed jingħataw biss bejn 5 u 6 tilqima kuljum. Huwa qal li fl-aħħar jiem 10 health centers ingħataw ftit dożi tal-vaċċin meta dawn f'daqqa għandhom il-potenzjal li jagħtu 800 doża kuljum, jiġifieri 5,600 doża fil-ġimgħa, u qal li b'dispjaċir fl-aħħar 10 ijiem mill-kliniċi lanqas biss ingħataw 1000 tilqima. F'aħbar oħra, s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci il-ġimgħa tul il-bulettin mediku ikkonfermat li persuni li ttestjaw pożittiv jistgħu joħorġu mill-kwarantina mingħajr ma jagħmlu swab test ieħor la darba huma ma jkollhomx sintomi.